trid issir ġustizzja b'mod effikaċi dwar dak li ġara f'ta' ġorni. Dan kien il-messaġġ ewlien li għadda l-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela waqt li kienet tiġi intervistat mill-ġurnalist Nolan Camilleri il-ħadd filgħodu. L-intervista bdiet bil-każ tal-isparatura f'ta' ġorni ta' nhar il-ġimgħa li għadda fejn tliet uffiċjali tal-Pulizija spiċċaw midruba b'wieħed minnhom serjament. Il-Prim Ministru spjega kif malli waslitlu l-informazzjoni fuq il-każ. Flimkien mal-Ministru għall-Intern Glenn Bedingfield għamlu żgur li juru l-appoġġ sieħ mal-Korp tal-Pulizija. U saq li jeħtieġ li ssir ġustizzja immedjata u li mhux aċċettabbli li persuna tistenna tant snin biex titwettaq ġustizzja magħha. Kol kelli l-opportunità li nżur l-iktar uffiċjali li jew ħan inserta ħabib tiegħi wkoll midrub ġewwa l-isptar Mater Dei u b'mod pożittiv ninnota li l-kundizzjoni medika tiegħu qiegħda taqleb għall-aħjar, però il-ġrieħi huma serjissimi. Uffiċjal eżemplari, uffiċjal magħruf fost sħabu ta' kemm iwettaq ħidmietu b'mod diligenti, familja ġej minn familja tajba ħafna ukoll, u dan huwa l-mument kif għattan tajjeb inti fejn il-poplu qiegħed isejjaħ biex issir il-ġustizzja. Hawnhekk il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar is-sensiela ta' investimenti li jagħmel Gvern Laburista fl-aħħar snin, partikolarment fil-forzi tal-ordni. Fost l-oħrajn enfasizza fuq ir-riforma li għaddiet mill-Parlament Malti kienet biex issir emenda fil-liġi li tiggarantixxi li ħadd m'għandu jitlaq mill-qorti b'sentenza sospiża wara li persuna tkun aggredit pulizija jew uffiċjal pubbliku. Fl-intervista l-Prim Ministru Robert Abela tkellem ukoll dwar l-investimenti li saru minn Gvern Laburista fid-diżabilità, l-ugwaljanza u fl-IVF. Huwa qal li bil-kontra l dak li għamlet l-Oppożizzjoni fejn tliet deputati vvotaw kontra l-IVF fosthom il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch stess, il-Gvern dejjem kien favur li koppja tkun tista' tanna t-tarbija l-ġdida tagħhom permezz ta' dan il-proċess. Kien hemm vot importanti fil-Parlament fuq l-IVF. Ħalli nfakru dak il-vot. U kellek 3 deputati tal-Partit Nazzjonalista li vvotaw kontra l-IVF. Fosthom il-kap tal-Oppożizzjoni tal-lum, fosthom il-kap tal-Oppożizzjoni preċedenti. Darba għamlu l-istess. Fuq liġi differenti. Il-prinċipju tagħhom ma jinbidilx. Il-Prim Ministru spjega kif il-Gvern se jwessa l-lista ta' kondizzjonijiet ġenetiċi li għalihom jista' jsir il-PGTM b'mod volontarju b'17 il-kondizzjoni oħra. Dan ifisser li aktar kopji se jkollhom l-opportunità li jevitaw li jgħaddu xi kondizzjonijiet ġenetiċi serji lil uliedhom. Dr. Abela enfasizza wkoll li f'sena waħda biss twildu rekord ta' 254 tarbija permezz tal-IVF u 1000 tarbija mindu beda dan is-servizz f'Malta. Turija ċara tas-suċċess li ġabet magħha din ir-riforma. F'sena waħda ta' trabi bl-IVF 254, ara x'figura b'saħħitha dik. Ir-rata ta' suċċess fl-IVF ġewwa pajjiżna qed tisbuq il-medja Ewropea. Aktar minn 1000 tarbija li twildet bl-IVF. Kieku għal ħadd ieħor dak l-1000 familja ġdida li għandhom it-tfal kienu jibqgħu mingħajr tfal.